Naturalment, meta inti tkun kap tal-partit, ta' kull partit politiku, inti tkun trid tiddeċiedi. U naturalment fis-sistema tagħna jeżisti dak li jissejjaħ meta tkun partit fl-oppożizzjoni shadow cabinet. Kwalinkwa naħseb kap ta' partit ikun jixtieq li shadow cabinet jitfa' lil kulħadd fih. Però naturalment dan ma tistax tagħmlu u trid tieħu deċiżjonijiet illi ikunu deċiżjonijiet illi xi ftit jew wisq jaġevolaw u jferħu l-dawk li ġew magħżula, però naturalment mbagħad kulħadd ikun irid ikun parti minn dan ix-shadow cabinet. Li għamel tajjeb il-kap tal-Partit Nazzjonista li ma naħsibx li ta' importanza biss li shadow cabinet fejn allura għall-ewwel darba għandek nofs dan ix-shadow cabinet illi huma deputati nisa u għamilhom mhux għax huma nisa imma li huma nisa tajbin. Nisa illi jistgħu jikkontribwixxu għal-futur tal-Partit Nazzjonalista u jekk Alla jrid għal-futur ta' pajjiżna wkoll. Però il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel iktar minn hekk. Għamel grupp ta' deputati, pija ta' deputati l-oħra, illi ħajkunu wkoll kelliema fuq temi partikolari. U naħseb dan ukoll tajjeb illi wieħed jitkellem dwaru għaliex qed nitkellmu biss fuq ix-shadow cabinet, però mhux qed nitkellmu fuq it-tim sħiħ. U hawnhekk għandna tim sħiħ. Għandek coach illi ħad deċiżjonijiet illi kellu bżonn jieħu, għandek nies naturalment illi ġejjin mill-amministrazzjoni bħal uffiċjali tal-partit, iż-żewġ viċi kapijiet, Beppe Fenekadami, Mario De Marco, għandek is-segretarju ġenerali li issa ħajkun ukoll kelliem għall-affarijiet li għandhom xaqsmu ma' Għawdex, għandek il-Jason Azzopardi, għandek kif għadna il-5 deputati nisa illi 2 minnhom huma kollegi tiegħi fil-Parlament Ewropew. Naturalment dan kien xokk għal ħafna nies, rid jibgħat messaġġ il-kap tal-Partit Nazzjonalista illi ħa deċiżjoni mingħajr ma qatt jibża joħodha, jew deċiżjoni li kien sforzat joħodha, ħa deċiżjoni f'libertà assoluta. U naħseb għamel tim tajjeb. Issa dan ma jfissirx li sena oħra, sentej oħra ma jkun hemmx tibdil, jista' jagħmel tibdil, għandu din il-prerogattiva l-kap tal-partit u ma jfissirx laqqas illi meta nkunu fil-gvern ma jkunx hemm tibdil ieħor. Jiġifieri però aħna qegħdin ngħixu proprju f'dan il-mument u kien hemm bżonn illi f'dan il-mument il-Partit Nazzjonalista janalizza il-policies kollha tiegħu, janalizza l-mod ta' kif aħna nindukraw areas bħal huwa pereżempju il-qasam tas-saħħa, il-qasam tal-edukazzjoni, il-qasam Ewropew li llum aħna niffurmaw parti integrali minnu u allura il-qasam tal-intern, il-qasam tal-ġustizzja naturalment jibqgħu importanti ħafna, qasam ekonomiku fejn għandek illum il-deputat Claudio Grek li huwa bniedem kompetenti ħafna u naħseb li se jagħmel biċċa xogħol tajba, għandek il-qasam tal-finanzi wkoll illi issa qiegħed fidejn il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Ma jfissirx però li deputati oħra li m'għadhomx jiffurmaw parti minn shadow cabinet huma deputati mwarbin. Jiena l-iktar li qbajt sorpriż dawwa bil-tim li għandu il-kap tal-Partit Nazzjonalista ninsabu maqodin, jiġifieri kulħadd fehem il-bżonn illi ssir din il-bidla. Il-bidla mhix faċli, David, il-bidla ġib magħha sfidi kbar. U l-kap tal-Partit Nazzjonalista wera li hu lest biex jilqa' għal dawn l-isfidi. Illi ma jarax l-isfida bħala problema, imma jara bħala challenge, illi jara bħala xi ħaġa pożittiva illi allura nittamaw illi l-poplu Malti japprezza illi mixin fit-triq tajba. Mixin fit-triq tajba għaliex naturalment aħna mhux biss irridu naġġornaw il-Partit Nazzjonalista kif qiegħed isir il-ħin kollu kuljum, imma naġġornaw ukoll il-mod ta' kif iħares lejn ċertu issues pajjiżna. Ma jistax pereżempju jkun hemm dubju fuq is-sistemi ġudizzjarji tagħna, dubju fuq il-korp tal-pulizija, ma jistax ikonna nħarsu lejn l-Ewropa bħala aħna huma, imma nħarsu lejn l-Ewropa mod ta' kif dejjem spjega il-Partit Nazzjonalista. Sfidi kbar li għandna fil-qasam tas-saħħa, tal-edukazzjoni, dawn kollha huma sfidi importanti li l-kap tal-Partit Nazzjonalista flimkien mat-tim kollu illi hemm fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u naturalment fil-grupp ta' deputati li jinsabu fid-delegazzjoni Maltija u fil-Parlament Ewropew iridu nwasslu lil dan il-vapur neġgħu fil-port li jagħmel milna bħala pajjiż rilevanti, pajjiż demokratiku, imma pajjiż fuq kollox Ewropew.